qed ngħaddi minn mumenti kollha kemm aħna illi nislu fina ċertu dubju, forsi ċertu dieqa, ċertu konfużjoni. Huwa dan il-mod kif ġie deskritt il-perjodu ikraħ li għaddej minnu pajjiżna bħalissa, kif il-Ministru Chris Bonnet waqqa' għal kollox ir-retorika li kienet juża l-Prim Ministru fl-aħħar jiem minn mindu rreżenja Chris Fern fejn qed jisħaq li fil-pajjiż m'hawnx kriżi. Waqt l-attività laburista fil-qala l-Ministru Bonnet qal illi se jkompli jiddefendi lil Chris Fern u li mhux se jħallih waħdu. F'għawdex Roberta Bella baqa' ma ta' ebda serħan il-moħħ lill-poplu dwar min se jinħatar deputat Prim Ministru. Waqt id-diskors tiegħu il-Prim Ministru spiċċa jappella wkoll lin-nies biex jibqgħu kalmi u biex ma jaqgħux għal provokazzjonijiet. Dan fid-dawn tal-fatt li l-esponent ewlieni laburista Manuel Kuxkieri qed iħeġġeġ lin-nies biex joħorġu jipprotestaw dakinhar li Joseph Muscat jitressaq il-qorti. Intant quddiem l-Awċin fl-ebda ħin ma saret referenza għall-isptar li ġdid f'Għawdex li ilu snin jiġi imwiet. Apparti minn hekk il-Prim Ministru spiċċa jammetti illi meta jissemma l-iżvilupp f'Għawdex ikun hemm min jgħidlek li jaf ikun hemm żvilupp bla doċċ. Se jkollok min jgħidlek illi qegħdin niżviluppaw bla bżonn. U dan bir-raġun għaliex fl-aħħar snin rajna bini bla pjan, splużjoni fil-popolazzjoni, traffiku bla doċċ u piż kbir fuq l-infrastruttura, kollu ħtija tal-mudell ekonomiku li adotta il-Gvern Laburista.